Allied Newspapers Limited, il-pubblikaturi ta' Times of Malta u l-ex-direttur maniġerjali Adrian Hellman laħqu ftehim privat li permezz tiegħu irtiraw każi li kienu fetħu fil-konfront ta' xulxin. Kien wara allegazzjonijiet mill-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia li Hellman kien tar riżenja tiegħu u eventwalment il-kumpanija għamlet inkjesta interna. Fis-qarrija pubblikata tlieta Allied Newspapers qalu li permezz ta' dan il-ftehim waqgħu il-każ il-qorti. Mnaqtija Adrian Hellman ringrazzja lill-kumpanija tal-opportunità li jservi fih dana u esprima sodisfazzjon li l-każ ingħalaq b'mod pożittiv. Għall-aħbar irreaġixxa Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri. Qal li fid-dawn li allegazzjonijiet li kienu saru kienu jinkludu kumpaniji li huma parti mill-grupp tiegħu jilqa' l-aħbar b'sodisfazzjon u żied li dan il-ftehim jindika li ma kienx hemm l-affarijiet ħżiena li kienu allegati. Id-diżonestà u l-kampanja politika fil-konfront tiegħi kienu provati li huma bla bażi għal Keith Schembri fl-istarja tiegħu. Żied li issa l-kwistjoni solvit f'ġieħ trasparenza Allied Newspapers għandhom jippubblikaw l-inkjesta indipendenti.